Għattini sena konsekuttiva il-ġonna tal-Busket baqgħu mneżżajn mit-tiżjien u mill-festivitajiet tradizzjonalment marbutin mal-festa tal-Imnarja, waħda mill-eqdem festi li għandhom jiġu ċelebrati fil-Gżejjer Maltin. Dan kif kawża tal-pandemija tal-COVID-19 għadhom mhux qed jiġu organizzati attivitajiet pubbliċi jekk mhux fi spazju ristrett, għalaqstant ħafna se jkollhom jerġgħu jistennew għal sena oħra biex jesperjenzaw din il-festa tradizzjonali fil-Busket qalb mużika tradizzjonali, ikel u divertiment varju. Iżda minħabba li l-festa din is-sena nsertati tlieta ħafna ħadu l-okkażjoni ta' tmiem il-ġimgħa twil għal waqfa qasira mir-rutina tas-soltu. F'din il-festa l-Knisja Kattolika tikkommemora l-martirju tal-ewwel Papa u ta' Missier Malta Kattolika, festa li bdiet tiġi ċelebrata f'pajjiżna minn qabel żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan. Għal din l-okkażjoni l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna ċelebra qudiesa pontifikali fil-Katedral tal-Imdina, assistit mill-Kapitlu Metropolitan, fejn insista li fil-festa solenni ta' San Pietru u San Pawl għandna nitolbu għal ħarsa ta' ħniena ta' Ġesu Kristu, ħarsa illi timlina b'kuraġġ.